Natu merba lill-kantanti li għandi hawnhekk. Mill-ġdid infakkarkom se jkollna l-kantanti kollha li ħajparteċipaw illejla fl-Anja tal-Poplu u l-kantanti ġa qegħdin magħna, però nixtieqkom ukoll minn issa tagħtu applaws kbir għax kelli l-opportunità darba li naħdem mal-kumitat ukoll minħabba li aħna nippreżentaw jien u Enġi. Ħadimt mal-kumitat u ħafna affarijiet ukoll, hemm ħafna nies involuti u nista' ngħid illi kollha jagħmlu ħafna minnhom jaħdmu b'mod volontari dan nies u jagħmlu ħafna xogħol, jiġifieri jagħmlu ħafna xogħol għall-mużika Maltija u llejla l-appuntament ukoll għal dawk kollha tħobbu l-mużika Maltija tal-Poplu ser temm iżammit Corazon, Muxu, Nadine li kienet magħna u Filip Vella tu applaws ukoll qegħdin magħna u magħhom apparti li ħanitkellmu fuq l-Anja tal-Poplu li kollha ħadu sem barra l-Muxu fil-fatt għaliex ta' minn il-kom il-Muxu għat ma kanta bil-Malti, u xo ħan itkellmu fuq ukoll dal-waqt. Mela, bħala kantanti, tiru tkantaw b'kull lingwa, importanti, u aħna l-Maltin, però biex l-iktar li tippreferu, bil-Malti u bl-Ingliż, Corazon? Ikun naħseb mhux għaqli li inti tajt li tippreferi tkanta b'lingwa flok oħra għax is-sabiħ tagħna bħala Maltin u bħala pajjiż bilingwu huwa li aħna komdi bit-tnejn. U allura huwa nuqqas li tajt wieħed flok ieħor bit-tnejn li huma, nkunu komdi bit-tnejn u jekk nistgħu anke bit-tlieta u b'4. Muxu. Jien ovvjament. Bl-Ingliż imma irrid nagħmel xi ħaġa bil-Malti, imma meta kont żgħir kont nitkellem iżgħid bl-Ingliż u issa jisni qed nitgħallem nitkellem bil-Malti. Forsi bis-saħħa. Eżatt, u diġà nipprova nikteb bil-Malti wkoll, imma sakemm nkun 100% ħajkunu għalija, biss. Mela, Filip, ħafna mill-bands lokali joħorġu materjal bl-Ingliż u x'taħseb għalfejn taħseb li jsir dan? Jiena naħseb li ssir għax il-radios ta' Malta kważi kollha ma jdoqqux il-kanzunetti bil-Malti. Ġifieri jiena nista' nifhem għal xiex ma jdoqqux il-kanzunetti bil-Malti għax kien hemm żmien fejn il-kanzunetti bil-Malti kienu tal-biża' orrur. Jiġifieri l-istandard kien vera ħażin. Jiġifieri naħseb li dak kien żmien fejn għamel ħafna ħsara lill-mużika Maltija. Illum assolutament ma diġ il-każ. Ġifieri hawn kanzunetti bil-Malti vera għalija huma ta' livella, ġifieri hawn qudiemi Corazon ngħidilha f'wiċċha ġifieri għandha żed kanzunetti bil-Malti għalija huma ta' barra minn hawn tajbin. Jiġifieri raġuni għal xiex m'għadhomx idoqqu bil-Malti, imma jiġifieri għax inti tagħmel kanzunetta bil-Malti għax ir-radios mhux se jdoqqu lek bil-Malti. Jiġifieri għax saret, jiġifieri hawn ħafna radios iqisu kanzunetti bil-Malti bħala tabu. Jiġifieri għax bil-lingwa Maltija mela. Jiġifieri li naħseb li hawn irid isir xi ħaġa biex titranġa għax il-kanzunetti, il-kompozituri, il-recording studios, il-level ta' kif jinkiteb, ġifieri kollox inbidel, sar, ma baqa' skużi għal xiex il-kanzunetti bil-Malti ma jkunux tal-level, biss ovvjament għandna bżonn medium fejn dawn il-kanzunetti jinstemaw. Mnallaw l-Anja tal-Poplu, l-unika festival li baqa' fis-sena fejn isiru kanzunetti bil-Malti. Forsi hemm tal-Indipendenza wkoll Malpija Malti Mawn kien tieħu sem festival bil-fors biex tippreżenta kanzunetti bil-Malti li wkoll jien ma naqbilx magħha, jiġifieri jiena ħadd sem festivals ħajti għomri ma wkoll jiġifieri ma nafx għaliex għandu jkun hemm festival biex tippreżenta kanzunetta bil-Malti. Jiġifieri naħseb jien Malta għandu bżonn isir xi ħaġa biex nagħtu spinta lill-lingwa Maltija. Skużani. Għax, jiġifieri ma baqa' skuża għal xiex il-kanzunetta bil-Malti ma tkunx ta' livell. Però semmejt qabel li ma kienx hawn kanzunetta ta' livell, jien niftakar ħafna kanzunetti ta' qabel. Alright, kien hawn minn kollox. Imma kanzunetti ta' qabel baqgħu jistemmew sal-lum. Ma l-maġġoranza minn żmien fejn kienu joħorġu kanzunetti, jiġifieri minn dat tip li kienu qisu ta' għana u dat tip. Ġifieri qed isiru kollha l-istess, sistema kollha l-istess. Jiġifieri ma kinux kanzunetti, il-rekordjati ħażin. Għat nafx ma kienx hemm ħażin. Mhux qed ngħid la kanzunetta, hemm kanzunetti li kienu jisom pop songs bil-Malti li kienu tajbin biss. Ovvjament il-maġġoranza tal-kanzunetti ma nafx tablux miegħi. Kienu għamlu ħsara dawn, għamlu ħsara ġifieri ħafna ħsara lill-mużika Maltija li għadna ħossuha sal-lum. Jiġi temmel li dak huwa l-fatt li l-mużika Maltija ma baqgħetx daqshekk. Le, m'hawnx medium, ara fejn tisma' biex tisma' mużika bil-Malti hija vera xi ħaġa rari llum. Xi ħaġa rari. Jiena naħseb wasal il-każ fejn ir-radios bħalma jsir f'pajjiżi kważi kull pajjiż fl-Ewropa iridu jagħmluhom persentaġġ fejn persentaġġ mill-mużika trid tkun bil-lingwa Maltija. Mhux qed naqgħex huma jaqdew li l-kompożituri huma Maltin jew il-gruppi huma Maltin ma song bl-Ingliż. U għas għanna neħu songs bl-Inglis, għax ismani, ġifieri nemmen ukoll li għandna nipprovaw nisportaw il-kanzunetti tagħna u jekk għandha bżonn tkun bl-Ingliż ma jimpurtax. Biss nemmen ukoll li biex il-lingwa Maltija ntuha spinta u nżewquha bil-mużika u tkun tinstema, nagħtu persentaġġ kbir, irid ikun persentaġġ mir-radios kollha li jeżistu Malta li Nadine? Naqbel miegħu.
Jiena ġifieri dan l-aħħar kelli l-opportunità li naħdem ma' xi bands ukoll lokali. Ġifieri nies li jipproduċu mużika bil-lirika bil-lingwa tagħna u għandhom xogħol sabiħ ħafna. Apparti mix-xogħol ġifieri kompożizzjoni u lirika sabiħa, produzzjoni sabiħa, kif qal Filip. Ġifieri jekk tmur lura 10 snin ilu, 15-il sen ilu, ma kontx tisma' l-ħsejjes u l-produzzjonijiet sbieħ illi ħerġin illum. U għaliex li għalmin għandna lingwa sabiħa immens, jiena pereżempju fl-album fuq Steel Jazz li ħriġt ukoll daħħal song jisimani għaliex ħassejt li għaliex le. Xem min jgħidlek il-jazz bil-lingwa, għaliex le, u għadet sabiħ ħafna, u nizlet tajab ħafna. Il-muxu għalilna li għatma kanta bil-Malti u minħabba anka forsi l-accent tiegħu, imma kemm jkollok kanta bil-Malti? Prova żgur. Taħseb illi tmur tajjeb il-kanzunetta jew tippreferi iktar taħseb l-Ingliż iktar jimxi għaw Malta? Bħala radio singer, kif għal fil-veru, jekk ħat tagħmel diska bil-Malti probabbli mhux ħajdoqquhulek fuq ir-radio. So jien probabbli għalhekk dejjem mingħajr ma trid tagħmel diski bl-Ingliż għax għal ċertu radio stations jekk ma jkunux bl-Ingliż mhux ħajridhom fuq ir-radio. Irrid nagħmel xi ħaġa, vera rrid nagħmel xi ħaġa, x'ovvjament jien Malti u rrid nagħmel diska bil-Malti. Forsi mhux għalissa sakemm l-accent jisina għal-ħjar. Imma bat wara ftit irrid nagħmel xi ħaġa. Għandek hawnhekk tintajjeb li jgħinuk. Veru, noħolquha. Korażon, inti meta bdejt kanta bil-Malti sibta diffiċli biex in-nies jaċċettaw? Le, għalija żgur mhux diffiċli għax il-Malti din dejjem ngħid hija l-lingwa li biha jien qed l-ewwel kliem, ġifieri kemm tista' tkun aktar marbuta ma' lingwa minn hekk. Hija l-lingwa nattiva tiegħi. Imma imbagħad meta tibda tkanta bil-Malti u jiena speċjalment kont noħroġ dawn il-kanzunetti ftit differenti. Mhux għax kienu bil-lingwa biss, imma li xanka t-tema tagħhom kienet tema differenti, tipikament Maltija. Aw ħafna minħabba li Korażon issa ħarġet dan l-istil bil-Malti u hekk għalihom tkanta bil-Malti biss. Għax forsi l-album tiegħi huwa kollu bil-Malti, imma nkanta b'ħafna lingwi l-lingwi huma l-imħabba tiegħi. Lingwi kollha, ġifieri anke bl-Ispanjol bil-Franċiż inkanta jiena. X'għandu jsir biex il-lingwa Maltija u l-kanzotti Malti nibqgħu iktar apparti dal-festival li ħajżel il-lejla illi nista' ngħid ukoll bis-saħħa tiegħu il-kanzotta Maltija qed tkompli tinstema. Però x'għandu jsir, x'taħseb li għandu jsir? Jien naħseb. Pereżempju inti semmejt li ċertu mhux radijiet kollha, pereżempju nsemmu radijiet bħal Magic idoqqu Alright, hemm taħlita, ma hemm Radju Malta jdoqqu ħafna kanzunati Maltin, ġifieri hemm radijiet partikolari ma nsemmux imma li ma jdoqqux mużika Maltija. Imma x'taħseb għandhom dawn radijiet idoqqu l-mużika Maltija? Jien naħseb. Personali x'taħseb? Anke mill-artisti stess, niftakar kien hemm No Blink Show għamlu rap hip hop bil-Malti u niftakar ħafna radios li qabel ma kienux idoqqu d-diski bil-Malti kienu dik id-diska tagħhom ta' No Blink Show daw hip hop kien hemm rap bil-Malti bil-bibsa l-aħħar il-video vera kienet cool u niftakar jien naħseb li l-artisti għandhom bżonn jagħmlu xi ħaġa wkoll jekk jagħmlu diska forsi iżjed moderna u iżjed stil ma nafx kif ħan nispjega eżatt imma meta għamlu dik naqra il-modern hip-hop. Ġifieri jimxu iktar mal-istil ta' barra u joħolqu kliem bil-Malti. Eżatt. U anki niftakar il-video kien mal-vajr, kien hemm ħafna views. Ma fil-każ ta' Korażon, pereżempju l-istil tagħha huwa kollu kemm hu Malti. Imma jien napprezza l-istil ta' Korażon ħafna nies. Rajtek tkanta nasib xi xahar ilu. Issemmi x'fejk. Le, don't worry. Le, mhux għalija. U il-mużika u għaw ħafna nies japprezzaw il-mużika ta' Korażon, so il-mux għom il-punt tajjeb imma illi biex ċertu radijiet nsemmux kollu, li biex jaċċettaw il-kanzunetti tkun hemm stil differenti illi jimxi ma ta' barra, Filip, x'taħseb? 100% biss ismani, ġifieri anke jekk illum tagħmel stil differenti bħal ta' barra, xorta tista' tmur il-radio ma se jdoqgħilek. Ġifieri għalxejn, dikom xorta ma tista' solvi l-problemi. Jiġifieri l-ewwel nett tismani, ġifieri pereżempju nġibu l-eżempju tal-Italja. L-Italja hemm ħafna songs li huwa mhix Taljani popolari. Tara l-top 20 tal-Italja, biss hemm ħafna Taljani. U ovvjament l-artisti Taljani, hemm ħafna minnhom li jkantaw bit-Taljan u ovvjament hemm taħlita sħiħa. Għaliex m'għandniex ikunu l-istess sitwazzjoni Malta. Ovvjament, il-kultura tibda milli nħajru liż-żgħażagħ jisimgħu. Ovvjament il-mużika
tkun relatata u diretta lejn iż-żaza biex nibdew. Kellek esperjenza kon ġo skola forsi tgħidilna wkoll. Imma pereżempju, llum ukoll il-kultura ta' familji kif irabbu l-tfal tagħhom. Illum hawn ħafna familji li jitkellmu bl-Ingliż jiġu qed jagħmlu xi ħaġa għax jekk jitkellmu bil-Malti qed tagħmel xi ħaġa ħażin. Jiġifieri llum kelli esperjenza vera sabiħa u ħaqhom proset minn għamil inizjattiva ġa skola partikolari. Fejn dawn qed jagħmluhom ġabra ta' ktieb u se jgħinu xi l-isptar mill-fusti jiġbru. U f'dawn talbu l-tfal jikbu kanzunetti, ovvjament bil-Malti. Jiena mort illum biex nisma' dal-kanzunetti u ntihom il-kritika tiegħi u ngħinhom jagħmluha. Forsi jekk kien hemm 14 kanzunetta kien hemm 10 minnhom xorta bl-Ingliż kitbuhom songs. L-idejat vera tajbin, kif tajt, kif imma ukoll jiġifieri mid-dar tiġi din li hawn xi ħaġa ħażina bil-Malti xi ħaġa ħażina. Jiġifieri barra tal-kanzunetti, għaw li għak għaddar sa' tinkellmuhom bl-Ingliż. Fil-bidu tal-program kelli grupp ta' persona ta' tal-lima illi kien hemm inqal li anka l-Malti f'ċertu skejjel qed jiġi wkoll anka mgħallem bil-lingwa Ingliża. Li din tinkwatani naqra jintallem il-Malti. Lil-Maltin stess, mhux barranin, għax barranin tifhimha. Ejja, le, jina naħseb għaw ċenġ ta' bżon ta' bidla fil-kultura kollha tal-Korazon. Maħniex neqsim mit-talent. It-tfal tagħna kollha jridu jkantaw vera, kollha jafu jisfnu u kollha jridu jitlu l-Eurovision u kważi kollha nibatuhom jitalmu l-kant. Imma t-tir tagħhom x'inhu illi jidħlu għall-Eurovision. Jisu l-unika ħaġa allura titkanta bl-Ingliż, hemm ċertu stil ukoll li hemmhekk marbut miegħu, jisimgħu l-MTV, jisimgħu f'dawn l-affarijiet, allura l-influenzi tagħhom huma biss minn dak li qed tihom bħalissa d-dinja, il-televiżjoni u dak li huwa l-aktar popolari. Issa hemm responsabilità tagħna, jiġifieri bħala artisti manka bħala ġenituri kif qed jgħid Filip biex aħna nresquhom lejn dak li huwa tagħna ħadd mhu se jagħmilha l-MTV, la l-ebda awtorità barranija internazzjonali jekk ma nkunux aħna l-Maltin fil-familji tagħna li qed inrawmuhom biex japprezzaw dak li huwa tagħna. Patrimonju għanna ħafna, imma anke l-mużika huwa parti mill-patrimonju. Ovvjament aħna bħala kantanti, artisti, kompożituri għandna responsabilità kbira imma iġdallu qed imparla ma nafx kemm l-aħħar li nagħtu prodott li hu ta' standard. Ekku kif qal il-mux u dik naqbel miegħu perfettament. Aħna ma nistgħux, ovvjament qed ngħid li radjijiet għandhom ikollhom li jdoqqu għaxorta ma naċċettax il-fatt li għandhom idoqqu xi ħaġa mhux ta' standard għax Maltija, jiġifieri dik ma naqbilx magħha jien. Biss. Titqis ukoll illi aħna jiena ngħidha x'ħriġ tal-album kollu bil-Malti. U kienet problema kbira. Sibt appoġġ mir-radijiet u. Le, sibt appoġġ kbira anke mill-udjenza, ġifieri m'għandix ingerger. Però huwa diffiċli ħafna x'inti diġà għandek suq limitat. Ġifieri jekk ikun għamiltu bl-Ingliż jiena naf li nista' forsi nbigħu barra minn Malta. Bil-Malti hemm limitu ta' kemm persuni ħajjixtruh. Ġifieri biex tagħmel prodott ta' kwalità illi tiegħi provajt nagħmlu l-aqwa possibbli da, tispiċċa inti tmur ħażin ħafna finanzjarament għax għajnuna m'hemmx f'dan il-każ. Jiġifieri biex inti tagħmel prodott għal minoranza Filip ħaqbel miegħi żgur, trid l-għajnuna. Trid l-għajnuna x'inkella jaqbillek tagħmel prodott tal-maġġoranza bl-Ingliż jew b'xi lingwa li ħadd tmexxi biha. Mela żgur u mhux forsi aħna għadnilkom il-lejla għal-Festival tal-Poplu bla dubju l-mużika Maltija fl-aqwa tagħha ħadd tiġi ċelebrata l-lejla. Nirringrazzjakom ħafna li kontu miegħi, ħadd gost ukoll anke nitkellem doħil li kellna, grazzi mill-qalb il-Korazon, nawguralek personalment ħafna affarijiet kemm fil-ħajja personali. U kif ukoll fil-mużika Muxu ukoll wettek li issa la toħroġ ukoll is-single il-ġdida tiegħek qed nistennew illi tkun magħna wkoll. Grazzi Muxu u nawguralek ukoll kemm lilek kif ukoll lil-lelti minn hawnhekk pubblikament għax ma tlekx u lit-tim kollu tal-Kanzunetta Warrior intlaqat tajjeb ħafna u bil-video ukoll. Awguri mill-ġdid it-tim kollu. Nadine, minnaħa tiegħek nawguralek minn qalbi u ukoll nisimgħu hekk xi materjal għal darbohra minn tiegħek ukoll anke waqt sibtek. Filip, aħna niltaqgħu l-Lejla tal-Poplu fejn ukoll għandna ħafna sorpriżi ma nista' ngħid xejn ukoll fl-Lejla tal-Poplu tal-lejla niltaqgħu miegħek. Grazzi l kulħadd, ħankun magħkom dal-waqt. Għandkom ukoll l-fwieħa favorita tagħkom minn Poland Waters the Perfumery għal kull wieħed waħda minnkom minn hawn ftit ieħor. Il-parteċipanti kollha tal-Lejla tal-Poplu ħanaraw x'ser insegwu l-lejla f'dal-festival hekk li wassal festa ta' ħbiberija li kulħadd jingħaqad biex iwassal il-kanzunetta Maltija fl-aqwa tagħha f'dan il-festival ta' Lejla tal-Poplu. Għalhekk dan kollu minn hawn ftit ieħor fil-parti li jmiss ta' Sibtek. Ibqgħu magħna tiċċaqlux, magħkom dal-waqt. Intu għalek